Wara nuqqas ta' 3 snin minħabba l-pandemija, l-fira l-kbira se tirritorna din is-sena fejn se tkun akbar minn qatt qabel, fejn tfal, żgħażagħ, adulti kif ukoll annimali żgur se jieħdu pjaċir. Dan hekk kif is-sibt wara nofsinhar saret it-tnedija għal din il-fira li hija tant popolari mal-Maltin. Flimkien mal-organizzaturi oriġinali żdiedu dan usan li b'differenza l-edizzjonijiet tal-passat se jkunu qed jerġgħu jieħdu l-fira għal nostalġija tal-fira tan-Naxxar. Għal din is-sena l-fira l-kbira se ssir Monte Cristo bejn is-6 u s-16 ta' Lulju li ġej. Il-fira se tkun maqsuma f'16 sezzjoni differenti, fosthom Leisure and Adventures, Pet Areas, Family Business, Weddings and Events, Tech Hub, Career Hub kif ukoll The Book Fest. Waqt it-tnedija ntqal li dawn is-sezzjonijiet żgur se jinteressaw il-viżitaturi fejn kull individwu se jieħu esperjenza minn kull sezzjoni. Barra minn hekk fil-fira l-kbira se jkun hemm divertiment li se joffri esperjenza mill-isbaħ għal viżitaturi hekk kif kuljum se tagħlaq b'kunċert li kell varjat waqt din il-fira mhux se jonqos. Mis-7 ta' filgħaxija l quddiem se jintrebħu diversi rigali wara li l-viżitaturi ikollhom jagħmlu xi attivitajiet sabiex jidħlu fiċ-ċans li jirbħu. Għal dawk kollha li jixtiequ jieħdu l-kelb magħhom se jkun hemm żona apposta b'dog park sabiex jiddevertu huma wkoll. Apparti minn hekk se jkun hemm żona tfal fejn jistgħu jiddevertu sakemm il-ġenituri jduru l-kumplament tal-fira.